L-allegat mandant fil-qtit ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech fetaħ kawża fil-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem minħabba li baqa' miżmum f'detenzjoni. Dan hekk kif it-tim legali ta' Fenech argumenta li fost affarijiet oħra wara 15 il-applikazzjoni għal ħelsien mill-arrest, ir-raġunijiet li jingħataw għaliex dawn ma jitlaqgħux qed isiru ġeneriċi u rispettivi. Fenech ilu jinżamm arrestat minn Diċembru tal-2019. Dakinhar il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba biża' ta' intraġġ tal-provi u ksur tal-ordni pubbliku. Żewġ psikjatri appuntati mill-qorti mistennija jinformaw lil qorti l-ħamis li ġej jekk Carmelo Camilleri ta' 68 sena mill-Mosta hux f'saħħa mentali tajba biex jitla' jixhed fil-każ li jmur lura għall-1988 tal-qtil tal-baruni Frank Santcassia. Camilleri li kien ġie stabbilit minn qabel li għandu diżabilità intellettwali oriġinarjament kien mistenni li jibda l-ġuri 2, iżda d-deċiżjoni dwar jekk din għandix isseħħ se tkun ibbażata fuq ir-rapport tal-psikjatri. Jekk ir-rapport jikkonkludi li Camilleri mhux f'saħħa mentali tajba li jgħaddi ġuri isir posponiment għal dat oħra. Santcassia nqatel b'tieri sparati leħ fir-residenza tiegħu Castello San Mitello fl-Imġar fl-1988. Mara li nstabet ħatja li fastidjat li l-eks sieħeb tagħha wara li għajritu Purċinell waqt li kienet qed tibatlu l-messaġġi biex tidolbu jħallas kont tad-dentist ta' bintom rebħet l-appell li resqet. Il-koppja ħassru madwar 3 snin ilu iżda l-om li għandha 26 sena allegatament ibbombardjat li l-eks sieħeb tagħha bil-messaġġi biex titlob għal flus fil-waqt li ċaħdu milli jara lil bintom skont xhieda li ta' ir-raġel. U ħalih meta qajritu Purċinell fost l-oħrajn u għamel rapport mal-pulizija. Il-mara tresqet il-qorti akkużata li għamlet użu ħażin minn aġġeġġi elettroniċi tal-komunikazzjoni u li fastidjat li l-eks sieħeb tagħha fi 3 okkażjonijiet bejn is-27 ta' Marzu u l-5 ta' April tal-2020. F'Ottubru tal-2020 il-qorti ħelsitha mill-ewwel akkuża iżda sabitha ħatja tat-tieni akkuża u ntalbet iżżomm il-paċi mal-eks sieħeb tagħha. L-omm appellat minn din id-deċiżjoni u l-qorti rat kif id-diskwit beda jseħħ brabta ma' bintom. L-omm allegat li l-eks sieħeb tagħha kien qed jaħrab mir-responsabiltajiet ta' missier biex ma jħallas il-manteniment.